kulħadd irid iħallas it-taxxa l-ġdida fuq it-turiżmu, anke l-Maltin. Joseph Muscat ikkonferma dan waqt konferenza tal-aħbarijiet illi saret quddiem Kastilja wara d-diskors tal-budget. Kull min għatta l-elf lukanda rispettivament minn nazzjonalità jrid iħallasha. Ġifieri jekk inti ħanku qed ngħidu jekk tmur 3 ijiem għawdex ħad iġik €1.50 li hija kontribuzzjoni trid titħallas. Muscat ammetta li għadu ma jafx kif se jimplementa din it-taxxa l-ġdida. Aħna mal-lukandira qegħdin nitkellmu dwar il-mod ta' kif l-aħjar li tinġabar jekkux għad-reception, jekkux mal-ħlas fil-bidu, jekkux fl-aħħar. Dwar it-traħħis tal-petrol u d-diesel, il-ġurnalisti ma ddejqux jistaqsu lil Muscat dwar it-traħħis minimu ta' 3 ċentesmi u 4 ċentesmi rispettivament. Bil-ġurnalisti jistaqsu għalfejn olla s-sisa tal-petrol u d-diesel. Bir-roħs li tħabbar il-prezz tad-diesel xorta ħajkun 4 cents sola. Ma taħsibx li ikun iktar ġust mal-konsumatur kieku is-sisa ma ddaħli ċalix dawk it-3 cents kielu biċċa mir-roħs fil-prezz internazzjonali? Aħna f'moħħna hemm l-istabilità illi ma jkunx hawn skossi. Aħna ma rridux inkunu bħal qasbad ix-xejjer mar-riħ nistennew x'ħajġri f'postijiet oħra. Mistoqsi dwar it-traffiku, Muscat qal li aktar traħħis fil-petrol u d-diesel iwassal għal użu akbar tal-karozzi. Inti ftit tal-ġranet ilu esprimejt opinjoni differenti fejn għadt li ir-roħ se jinċentiva iktar nies biex jużaw il-karozza. Allura iżid il-problema ta' traffiku, tarax li hemm kontradizzjoni. Bl-iktar teorija ekonomika sempliċi jekk inti ħatraħħas il-valur, ħatraħħas il-prezz ta' komodità bħal mija il-petrol, inti ħatħajjar aktar nies biex jużaw il-karozza. Dik li qed jien sempliċement. Iżda mbagħad qal li l-prezzijiet il-ġodda tal-petrol u d-diesel huma deal tajjeb għal Maltin u l-Awċin. Jiġifieri hemmhekk il-gvern aħna qegħdin inħarsu l sitwazzjonijiet fejn qegħdin nagħtu l-aħjar deal lill-konsumatur. Wara li qal li l-gvern ta' lill-poplu deal tajjeb għax ma raħħasx il-prezzijiet aktar, Joseph Muscat temm jiftaħar bih innifsu. Jien mgħallem fl-ekonomija u fost oħrajn kien jgħallimni Edward. Mario Frendo għal Net News.